il-11:32 minuta. Il-ħin li fih ajruplan maħtuf tal-Africa Airways messma r-runway tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Pronta kienet ir-reazzjoni tal-Prim Ministru Malti għal hijack illi permezz ta' tweet f'dak il-ħin kiteb li possibilment ajruplan li stelaq minn Saba fl-10:10 ta' filgħodu inħataf kif kien fit-triqtu lejn il-kapitali Tripli. L-ajruplan kellu jinżel fi Tripli fil-11:20 minuta iżda dawwar ir-rotta lejn Malta. F'sitwazzjoni fluida l-aħħar il-Prim Ministru sejjaħ laqgħa dwar is-sigurtà f'Kastilja u minn hemm bdiet għaddejja ħidma biex jiġu salvagwardjati l-interessi u s-saħħa ta' dawk abbord l-ajruplan maħtuf. L-ajruplan ta' tip Airbus A320 kien jinsab bis-sweet hangar tal-Lufthansa u minkejja li għal xi mument kien hemm xi titjiriet li waqfu minnu lejn Malta dawn tkomplew b'mod normali iktar tard. Sal-ewwel nofsija minn mindu l-ajruplan kien fuq artna għajla kien hemm żviluppi. Iżda l-ħabtu tan-nofsija sar magħruf li żewġ persuni lejali lejn l-eks mexxej Libjan Muammar Gaddafi kienu qed jgħeddu illi jisplodu l-ajruplan permezz ta' hand grenades. Mal-ħin bdew anki xi trattattivi u anki saħansitra intervjena l-Ministru għat-Trasport Libjan illi prova jiftiem ma' dawk li ħatfu l-ajruplan. Wara satejn li kien ilu maħtuf l-ajruplan fl-Ajruport Malti, il-Prim Ministru reġa' aġġorna billi bitwit oħra ta' informazzjoni ta' numri eżatti li kienu fuq l-ajruplan. Abbord l-ajruplan kien hemm 111 il-passiġġier, 82 raġel, 28 mara u tarbija. Ftit wara daħlu rapporti li l-aggressuri kienu lesti jċedu jew jeħilsu lil passiġġieri miżmum ostaġġi fuq l-ajruplan. Fl-istess ħin kellem mal-Gvern qal li l-Prim Ministru Malti kien ftaħdidiet mal-Prim Ministru Libjan sabiex tiġi solvuta s-sitwazzjoni. F'ħin relattivament qasir in-negozjati mmexxija mill-Brigadier Jeffrey Kurmi ħallew il-frott kif l-aktar żvilupp importanti f'din il-ġrajja seħħ fis-satejn neqsin 9 minuti. Madwar 3 sigħat wara li l-ajruplan niżel fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta parkja propju bis-swiet il-Lufthansa Teknik bdew niżlin ftit ftit il-passiġġieri 109 passiġġieri li niżlu kajmana minn fuq l-ajruplan fejn kienu ilhom għal 3 sigħat jinżammu ostaġġi. Il-ħidma tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tal-Pulizija u tal-Armata ssoktat minn qabel l-inżul tal-ajruplan propju anke sa wara fejn żammew it-toroq madwar l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kompletament magħluqa biex bekk in-nies ma jirsqux lejn l-akwati. Iktar maddaħin iktar bdew jalqu toroq iżda ovvjament dan kollu sabiex ma jkunx hemm nies ċivili li f'kwalunkwe eventwalità iweġġaw. 10 minuti wara saħansitra xi membri tal-ekwipaġġ inħelsu wkoll. It-tlieta neqsin 7 minuti. 3 sigħat u nofs bleżat wara li l-ajruplan niżel mingħajr awtorizzazzjoni f'Malta seħ żvilupp interessanti ieħor. Żvilupp simboliku u politiku kif wieħed mill-allegat aggressuri libes ġlek kannella ċar ħareġ ixejjer bandiera ħadra. Il-bandiera marbuta mar-reġim ta' Gaddafi. Għal-mument huwa kien sejħan lil bandiera barra fuq it-tarax tal-ajruplan, iżda imbagħad pront baqa' dieħel ġewwa biha biex bekk spikka il-paradoss tal-bandiera ta' Gaddafi u dik tal-Libja preżenti li kienet qed tidher bħala emblema fuq l-ajruplan. Fl-4:20 minuta mbagħad il-ħtif tal-ajruplan intemma l-kollox. Għalhekk preċiżament 4 sigħat u 17 minuta wara li l-ajruplan niżel f'Malta, l-aggressuri ċedew u minnu fih ġew neutralizzati mill-Forzi Armati ta' Malta.